Il-proposta mresqa mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fjum il-ħaddim intlaqat tajjeb ferm minn kulħadd, miż-żgħir sal-kbir. Dan għaliex din il-proposta li tista' tgħin fil-ġdida kontra l-għoli tal-ħajja. L-għoli tal-ħajja hija realtà li qed taffettwa l-kwalità tal-ħajja u l-livell tal-għejxin tal-poplu Malti u Awċi kollu. Qed taffettwa partikolarment lin-nies vulnerabbli li għandhom tul baxx u medju, hekk kif l-aktar affarijiet li qed jintlaqtu bl-inflazzjoni huma ta' bżonnijiet ta' kuljum, bħalli kellu mediċini. U kien għal dan l-iskop li l-Partit Nazzjonalista ħaseb li jipproponi tnaqqis fit-taxxa li tittieħed minn fuq ix-xogħol li wieħed jagħmel bla qatih biex ilaħħaq mal-ħajja. Bil-proposta tkun li l-ewwel 10,000 euro li wieħed jagħmel minn fuq l-overtime u l-part-time ma jiġux intaxxati. L-iktar reazzjoni riċenti li waslet għal din il-proposta kienet mill-President tal-Malta Employers, Ivan Refolo, fejn ġibet l-attenzjoni din il-proposta ma tgħinx biss lill-impjegati iżda anke lil min ħaddem. Xi ħaġa bħal din il-proposta tagħti daqsxejn ta' nifs forsi biex inkunu nistgħu l-employers ħarsu daqsxejn iżjed fejn impjegat jista' ittieħ daqsxejn dik il-flessibilità li jaħdem overtime, forsi partikolarment f'perjodu fejn qed niġġieldu biex insibu n-nies biex jaħdmu, fil-fatt nafu s-sitwazzjoni kif inhi, u ħafna drabi konna nisimgħu ħafna impjegat ma jkunux kienet waħda mill-raġunijiet ma jkunux jixtiequ jaħdmu overtime għax jafu l-ħajġu ntaxxati ħafna oħra. Ġifieri din hija naħseb li proposta valida ħafna u naħseb li tgħin l-employer. Din il-proposta tingħaqad ma' oħrajn imresqa mill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur u snin sabiex tittaffa l-għoli tal-ħajja. Dan parti li tħalli wkoll aktar flus fil-but, b'riżultat li l-ekonomija tkompli tikber u tiżviluppa. Il-Partit Nazzjonalista għamel diversi proposti oħra sabiex jindirizza din l-isfida, li jinkludu żieda tal-kola li ma tkunx intaxxata, lotja ta' tax credits lil min ħaddem biex dan ma jkollux jerġa' jolli l-prezzijiet biex jagħmel tajjeb għaż-żieda tal-kola, jinħoloq fond nazzjonali li jappoġġja l-industrija li timporta u tesporta biex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż li jħallu impatt fuq l-għoli tal-ħajja u l-introduzzjoni ta' mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li joħolqu xogħlijiet ta' kwalità u li jħallsu aktar lil ħaddiema tagħna. Sfortunatament, minkejja li dawn il-proposti ntlaqgħu tajjeb kemm il-poplu u anke mill-imsieħba soċjali, il-gvern tefagħhom fuq l-iskaffa. Dan meta l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel minn kollox anke jekk mill-oppożizzjoni sabiex ikompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin.